Kont taf li l-MSV Baby Bond huwa prodott ta' tifdil fejn il-ġenituri jistgħu jassiguraw ruhom li huma jistgħu jgħinu lill-uliedhom meta l-aktar ħajkollhom bżonn. Il-Baby Bond ta' rata medja ta' 5.5% fl-aħħar 13-il sena. Il-Baby Bond mhuwiex ta' xabli. B'hekk inti ħadd tieħu aktar imax milli kieku ħallejthom ġew kont bankarju. Importanti ngħidilkom li t-tfal ma jkollhomx poter fuq il-flus, anke meta timmatura għall-polza. Finalment, il-Baby Bond tipprovdi di assigurazzjoni fuq il-ħajja tal-ġenituri matul il-perjodu tal-polza. Dan kollu biss telefonata il-bot. Għalhekk ċempel issa lir-Rocks Invest fuq 21-524-123 għal appuntament konfidenzjali fil-kumdità ta' darek. Ħalli inti bħal ħafna Maltin u Awċin tagħmel lill-uliedek il-Baby Bond. Rocks Group. One group, your group.